dawn l-aħħar snin saret tradizzjoni li ħafna Maltin iżuru s-salib tal-Olja fis-Siġġiewi propju f'dan il-jum ta' ħamis ix-xirka biex jagħmlu l-mixja tal-Via Sagra. Il-mixja lejn is-salib tal-Olja jsir f'atmosfera li mingħajr ma trid iġġalek tirrifletti. Nies minn kull sfera tas-soċjetà, familji bit-tfal, koppji żgħażagħ u anzjani ta' kull sena jattendu buħud minnhom iġorru x-xemat u jsegwu t-talb minn fuq il-kotba. Tkellimna mal-Kunsillier Ġeżmontanti li ilu jieħu ħsieb il-mixela tas-Siġġiewi għal dawn l-aħħar 7 snin u stqari li minkejja li din il-lokalità, speċjalment is-Salib tal-Olja tattira ħafna turisti, il-kappella li tinsab fil-quċċata tagħha tinsab diżabitata u fi stat perikolus. Għal din il-mixela intużaw 1000 xema u l-preparamenti ilhom għaddejjin għal dawn l-aħħar xarejn.